Wara l-kunċert suċċess ta' Ivan Grech in Concert briss il-Fondazzjoni ALS Malta, l-istess kantant ippreżenta donazzjoni ta' aktar minn 20,000 euro. Fil-pitch tal-Waterpolo f'Marsa Xlokk, Ivan Grech ippreżenta din is-somma li se tkompli tgħin lill-Fondazzjoni ALS Malta fil-ħidma tagħha. Fit-18 ta' Lulju, Ivan Grech tella kunċert ta' satejn fejn l-udjenza ta' madwar 2000 ruħ semgħu uħud mid-diski tant popolari tal-grupp Winter Moods flimkien ma' kanzunetti oħra. Net News mar jiltaqa' ma' Bjorn Formosa, fundatur tal-Fondazzjoni ALS Malta, fejn stqar li attivitajiet bħal dawn ikomplu jgħinuhom biex jilqu l-mira ħarija tagħhom, jiġifieri dik ta' dar għal pazjenti tal-ALS. Saċ huwa fundamentali għaliex nispa li van għandhom ukoll fellowship li hija diġà kbira mill-aspett artistiku mill-poplu Malti kollu li jsegwihom u ovvjament kull attivitajiet li jtellgħu jiġbdu numru konsidrevoli ta' nies u meta jagħmluha bl-għan li għandu fondazzjoni bħal tagħna ovvjament hija tajnuna kbira għaliex il-konkurrenza ta' nies issara f'donazzjonijiet u fajnuna li eventwalment tgħinha biex inkomplu bil-proġetti tagħna. Ifim l-attivitajiet għandna ġlet attivitajiet matul ix-xahar ta' wissu, però l-fokus prinċipali xorta huwa d-dar tal-ALS. Dik kien hija l-promessa li saret waqt il-programm ta' xarabank li għadda f'Marzu u palissa naħmu gas dawn biex kemm jista' jkun niftħuha kemm jista' jkun malajr, jiġifieri hopefully m'għandhomux ħafna. Tkellimna wkoll mal-kantant Ivan Grech li spjegana l-motivazzjoni wara dan il-kunċert. Jien qed qajt ma' Bjorn u ftakarna li sena l-oħra konna tkellimna li dak kunċert irid isir. U proprju meta mort lura nkellem l-organizzazzjoni u kienu kollox lesti u happy għattilhom għandi daqsxejn news u xejn tqajt ma' Bjorn u ovvjament għamlu hekk fuq ir-rajshom għax femuni mill-ewwel x'inhu ġej. Id-differenza tkun li trid is-soltu inti tirrelaja fuq il-gate money biex inti tiġbor il-flus biex tkopri l-ispejjeż u anki taqla l-fi tiegħek li qed tagħmel il-kunċert. Allura meta inti qed tagħti l-flus kollha tal-gate money plus id-donations li jidħlu lil Bjorn u lill-ALS inti tara kif ħatamen biex kopri l-ispejjeż biex itella show. Grazzi għall-sponsors irna xilna nagħmlu dan allura kollox ġi ħaġa waħda, kulħadd ħadem flimkien biex dan il-kunċert kulħadd ikun kuntent, mhux biss bil-mużika u bis-serata, imma anke għax qed jikkontribwixxi xi ħaġa biex tgħin il-Bjorn li huwa ta' ispirazzjoni għal ħafna minna li qed jagħmel minn kollox biex għalih iżda biex jgħin lil ħadd ieħor true ALS Malta. Minna tiegħu Ivan Grech irringrazzja lill-isponsors kollha li għenu fl-organizzazzjoni ta' din l-attività.